Nsellimlek u nsellem anka s-semmija kollha ta' Radio Marija f'dan il-moment. Hekk illum nislinkom sabiex nkunu ftit fil-preżenza tal-mulej fejn sejrin nirriflettu fuq it-tifsira tal-għid. Matul dan iż-żmien anke mra ftit ieħor jekk mhux diġà bdejna, ħannużaw ħafna t-tislima fuq fomna l-għid it-tajjeb, Buona Pasqua, Easter, u ma espressjoni li toħroġ spontanja anka f'kultura li tkun qed tiċċelebra xi ftit jew wisq dan l-avveniment kristjan, però mhux faċilment dejjem nifhmu t-tifsira vera ta' dak li aħna nkunu qegħdin ngħidu. U għaldaqstant jaħtieġ li nevitaw illi l-għid it-tajjeb issir klixé ta' dan iż-żmien. Li l-kelma l-għid it-tajjeb issir kelma fuq fomna għaliex isna mistennija li nagħtuha lil xulxin f'dan iż-żmien kemm bħala nsara u anke kif ukoll b'mod soċjali biex ngħidlek. Meta qed ngħidu l-għid it-tajjeb, fil-verità x'qegħdin nifhmu bħala nsara. L-għid eżistijej it-tifsira tiegħu bħala kelma ifisser passaġġ. U x'inhu dan il-passaġġ li qegħdin nitkellmu minnu? Nistgħu nifhmuh eżistijej fil-kuntest anke ta' ċelebrazzjoni li aħna sejrin nagħmlu fil-viġilja tal-għid bħala nsara fil-knejjes tagħna. Hemmhekk jekk toqgħodu attenti xi naqraw serje ta' lezzjonijiet min jaqrahom kollha, 10 lezzjonijiet min jaqra 7, min jaqra 4. Però punt li hemmhekk għandek l-istorja tal-poplu ludi. Alla li joħloq il-bniedem li jaqa' fid-dnub, Alla li jwedu s-Salvatur li jidħol f'patt miegħu ħalli jkun jista' joħorġu u jeħilsu mill-iskjavitu tad-dnub u mill-jasar illi jgħix fih. U fil-fatti naraw li waħda mill-lezzjonijiet prinċipali meta ħan iċċelebraw il-velja tal-għid hija il-ħruġ tal-poplu ta' Iżrael mill-jasar tal-Eġittu. It-tifkira tal-għid qabel mi tifkira nisranija kienet tifkira tar-reliġjon ludija. Fl-għid il-lut li kienu jiċċelebraw kien meta Alla permezz ta' Mosè intervjena fl-istorja tagħhom ħalli jeħlishom mill-jasar illi l-Eġizzjani kienu qegħdin iżommuhom fiha. U allura eżisti aħna nafu miġrajiet mill-ftit katekiżmu tagħna kien mulej kif inqeda b'Mosè sabiex ħeles dan il-poplu minn dak il-jasar. Il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu qegħdin iseħħu f'dan il-kuntest waqt li l-poplu ludi qed jiċċelebra dan il-ħelsien illi Alla taħ, il-mulej ikun qed jagħtina il-ħelsien vera, però di darba b'mod definittiv, mhux fuq livell politiku bħalma kien il-ħelsien minn jasar tal-Eġittu, imma fuq livell spiritwali, il-ħelsien vera mill-jasar tal-Lut. U dan huwa l-għid. Il-passaġġ li l-poplu Ludi għamel mill-jasar għall-libertà. L-għid huwa l-passaġġ li Ġesu jagħmel mill-mewt għall-ħajja, però l-għid ukoll għandu tielet tifsira. Li huwa l-passaġġ li jiena u int imsejħin biex nagħmlu mill-mewt għall-ħajja. Mill-mewt ġifieri dak kollu li huwa dnub fil-ħajja tagħna, il-ħajja ġifieri dak kollu li huwa grazzja fil-ħajja tagħna. U allura il-mistoqsija li rridu nagħmlu li hija serja sistijej. Dan l-għid inti x'se tiċċelebra fil-verità? Jekk se tiċċelebra biss il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt qed tiċċelebra ħafna, però m'intix tiċċelebra kollox. L-għid tiegħek huwa mqasqas, huwa bin-nieqes. Biex ikun għid vera dak li sejrin niċċelebraw huwa li int trid tgħaddi mill-mewt għall-ħajja. Fil-fatt ħutna nsara tal-bidu eżistijej, il-mamudija kienu jiċċelebrawha f'din il-viġilja tal-għid, parti mill-ċelebrazzjoni tal-għid. Kif fil-fatti f'kull quddiesa tal-għid kullimkien tista' ssir il-mamudija. Għaliex il-mamudija hija proprju dan il-passaġġ mill-mewt għall-ħajja li inti tgħid le għad-dnub u tgħid iva għal mulej Ġesu fil-ħajja tiegħek. U għaldaqstant irridu nagħmlu din il-mistoqsija mela qudiemna. Spiċċajna ir-Randan, ninsabu fil-ġimgħa mqazza, se niċċelebraw l-għid, imma inti se jmut minnek f'dan l-għid. Se jmut fik dan l-għid. Se tħalli warajk f'dan l-għid. Jekk inti ma' ċelebrazzjoni tal-għid se tibqa' l-istess li kont qabel, allura inti l-għid ma ċelebrajtux. Tista' tmur il-knisja,
tista' tmur tagħmel il-funzjonijiet kollha, imma xi ħaġa mhijiex tmut fik, jekk xi ħaġa minn tista' tħallيha msalba ma' Kristu fuq is-salib, jekk xi ħaġa minn tista' titfina fil-qabar tal-Murej, jekk il-preżenza tal-Xoxt mistet verament tagħti ħajja ġdida lilek billi teħilsek mill-jasar tiegħek, allura inti l-għajt ma tkunx iċċelebrajtu. Tkun attendejta ċ-ċerimonji tal-għajt tal-Knisja, imma ma tkunx iċċelebrajt l-għajt vera. Tkun ftakart dak li għamel Ġesu 2000 sena ilu, imma mandu l-ebda relevanza għalik issa illum. U dan jiddependi ħafna minna ġistiji. Jiddependi bl-ma attitudni aħna sentemmu din il-ġimgħa mqazza, bl-ma attitudni aħna se napproċċjaw dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ta' sbieħ li l-Knisja sejra ddaħħalna fihom. Faċilment li aħna nifqu fuq il-persuna ta' Ġesu x'ġara 2000 sena ilu. Faċilment ngħidu jaħasra u miskin il-mulej kemm ħabna li ċertament huma kollha affarijiet veri, però Ġesu ma ħabniex biex nibqgħu kif aħna. Ġesu ħabna biex aħna nitbidlu. U din nixtieq nagħmilha enfasi qawwija. Għaliex jista' jkun li l-għajt se jiġi għal xejn fil-ħajja tiegħek. Jista' jkun li se jkollna knejjes mimlija jew nofshom vojta u jkun għal xejn. Jekk ma ngħaddux mill-passaġġ tal-mewt tal-ħajja, niċċelebraw biss ritwali mingħajr ebda ħajja, mingħajr ebda qawwa tal-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna. U dal-passaġġ mill-mewt tal-ħajja qed nitkellmu minnha, kull wieħed waħda minna rridu naraw xi jfisser. Jista' jfisser għalik li inti verament maħkum minn dnub partikolari u allura ħatamel ħiltek kollha sabiex dan id-dnub inti tħallih warajk. Jista' jkun li int qed tgħix sitwazzjoni ta' mewt. Mewt fil-imħabba fir-relazzjoni tiegħek fiż-żwieġ. Mewt fik li fis-sens li m'għandek l-ebda motivazzjoni għal ħajja. Mewt oħra fis-sens li inti m'hemm l-ebda direzzjoni jew sens għaliex tgħix. Mewt għaliex m'hemmx tama. Mewt għaliex għalek tgħix fil-passat tiegħek għadek imwaħla fl-uġieħ tal-ħajja. Mewt għaliex inti ma tridx taffaċċja il-futur. Mewt għaliex inti tibża minn dak li huwa ġdid fil-ħajja. Mewt għaliex inti fil-parroċċa tiegħek staġnajt, fil-parroċċa kollu staġna, m'hemmx toma ta' ħajja ġdida. Namlu dejjem l-istess affarijiet minn sena l-oħra mingħajr bidla, mingħajr effett, mingħajr frott ta' xejn. Ngħixu fil-mewt.